il-kappillan jew l-arċipriet, is-sur mast u l-kurunettista, tal-armar u tan-nar, dak li arma artal u bajt u dak li widneħ ivenvinhom taħt il-sien il-qampjena fuq il-kampnar. Dawn huma l-kol protagonisti fil-festa Maltija, iżda dlonk ninsow l-irwol tas-sindku. Dak li mhux ir-raj spiritwali iżda ċertament ir-raj tal-komunità li tingħaqad tal dak l-avveniment annwali jiġifieri l-festa, ikollu wkoll ħafna x'jagħmel matul il-festa tar-Raħal. F'dawn iż-żminijiet tal-festi ta' Santa Marija, dan l-istazzjon mar il-Gudja u mar hemm biħsieb. Hemmhekk hemm l-ewwel vara ta' Santa Marija f'Malta u waħda mill-iktar sindki friski fi gżiritna. Aħna u nterqu mal-pjazza mżejna bl-armar, is-sindku saħqet fuq il-bilanċ li l-Kunsill Lokali jkun irid joħloq fil-jiem tal-festa. Aħna min-naħa tagħna bħala Kunsill Lokali naraw li r-residenti jibqa' moqdi dak ifisser li fejn għandna pjazzett u toroq li qegħdin jingħalqu, xorta waħda residenti bħala lokali jkun aċċessibbli u naraw ukoll li anka waqt il-festa kollox ikun ċivili, kollox ikollna laqda bejn in-nies tar-Raħal. Qalet li quddiem il-Kunsill Lokali jiġu turrum permessi x'inħarġu u għalhekk issir ħidma kollettiva ma' laqdiet tar-Raħal. Bħala Kunsill Lokali nkunu qegħdin naħdmu kemm mal-Arċipriet bħala parroċċa kif ukoll mal-Gażini biex naraw li dak kollu li hu meħtieġ għall-festi ikun stabbilit minn qabel u dawn ikun meħtieġ ħafna preparamenti għalihom. U sakemm is-sindku ġdida li rċeviet taħriġ siwi permezz tal-programm LEAD tkompli tgawdi l-festa, il-ħidma tkompli sabiex mill-lata tal-festa ir-Raħal jerġa' lura l-ħajja komunitarja fi spirtu forsi inqas brijus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.